L-istennija fit-tul, il-ħtieġa ta' aktar support fis-sajf, il-bżonn ta' iktar għajnuna finanzjara fejn jidħlu servizzi li ma jingħatawx mill-gvern u nuqqas ta' riżorsi umani huma fossi tħassib qed jaffaċċjaw diversi persuni b'diżabilità. Studju li sar mill-Università ta' Malta flimkien mal-Kummissjoni Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità bl-isem Service Provision and Persons with Disability tefa' dawl fuq l-isfidi li qed jaffaċċjaw il-persuni b'diżabilità e kif aktar minn 40% iħossu li mhux isibu biżżejjed support u għajnuna. Għalkemm wieħed jista' jgħid li sar ħafna titjib fis-servizzi li nataw il-persuni b'diżabilità, xorta qatt fadal ħafna sfidi li dawn il-persuni qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Sfidi li qed jaffettwaw il-ħajja tagħhom. L-ikbar sfida tibqa' nuqqas ta' riżorsi umani flimkien ma' nuqqas ta' aċċessibilità u l-bżonn li jiżdied l-għarfien dwar problemi li jaffaċċjaw il-persuni b'diżabilità. F'dan l-istħarriġ ħareġ li hemm bżonn pjan ta' azzjoni sabiex ikun hemm aktar professjonisti illi jaħdmu ma' dawn il-persuni. Fejn tidħol l-aċċessibilità hemm bżonn ta' aktar postijiet ta' parkeġġ kif ukoll issir kampanja edukattiva sabiex jikber l-għarfien dwar dan is-settur. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li joħorġu minn dan l-istudju hemm il-ħtieġa ta' ċentralizzazzjoni tas-servizzi, iktar miżuri għal familji, jissaħħu s-servizzi fil-komunità, iktar investiment f'apparat teknoloġiku u aktar support lil dawk li jimpjegaw persuni b'diżabilità. Ir-rapport jikkonkludi li jekk vera pajjiżna jrid li jkun hemm bidla pożittiva fis-servizzi li nataw lil dawn il-persuni, hemm bżonn li dawn ir-rakkomandazzjonijiet jiġu milquha u jibdew jitwettqu mill-aktar fiss. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista huwa impenjat aktar minn qatt qabel sabiex joffri qabża ta' kwalità l quddiem fil-ħajja tal-persuni b'diżabilità sabiex jiżgura li l-qafas leġislattiv, il-mentalità nazzjonali u infrastruttura fil-livelli vari jkunu verament adekwati għall eżiġenzi tal-lum tal-persuni b'diżabilità.